Nuqqas ta' spazji pubbliċi, nuqqas ta' bilanċ fl-iżvilupp, nuqqas ta' żoni pedonali u ftit li xejn ħarsien tal-ambjent Malti. Dawn huma ħut mill-punti li qajmu l-istudenti li għamlu parti minn Ekoskola tul laqa li ġiet organizzata fid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista flimkien mad-deputatu kandidat Robert Kutajer u l-kandidata Julie Zara. Tu din il-laqa ġi diskussa s-sitwazzjoni tal-ambjent f'pajjiżna. It-tfalli attendew għal din il-laqa minnaħa tagħhom faħru l-proposti tal-Partit Nazzjonalista fil-waqt li żiedu li jeħtieġ aktar investiment fis-settur ambjentali f'Malta u f'Għawdex u maħadu din l-okkażjoni biex jippreżentaw il-viżjoni tagħhom għal-futur f'dan is-settur. Id-Deputat Nazzjonalista Robert Kutajer fakkar kif il-Partit Nazzjonalista flimkien mal-Kunsill Nazzjonali Żgħażagħ kien strumentali biex f'Malta sejħet emerġenza fil-klima u qal il-proposti tal-Partit Nazzjonalista qed jimmiraw biex ikun hemm tnaqqis fl-emissjonijiet u żieda ta' żoni pedonali fil-lokalitajiet tagħna u enfasizza li l-Partit Nazzjonalista qed jaħdem biex jitnaqqas ukoll it-tniġġis tal-ħoss u wieħed li se jibqa' jkun il-vuċi biex il-pajsaġġ Malti jingħata aktar attenzjoni. Julie Zara tenniet li l-ambjent u l-pajsaġġ Malti jeħtieġ jingħata attenzjoni kbira. Julie Zara qalet li xewqa tagħha li lil dawk ta' warajna inħallulhom pajjiż san. Hija xieħtet dawl ukoll fuq il-fatt li nuqqas ta' ambjent sabiħ qed iġib anke sfidi oħra fis-settur tas-saħħa mentali. Julie Zara qalet il-Partit Nazzjonalista qed jindirizza dan kollu iżda wkoll qed ifittex li jibqa' jikkonsulta ma' kulħadd, speċjalment mal-ġenerazzjoni li se tmexxi il-Malta tada. Fl-aħħar tal-laqa, Robert Kutajer u Julie Zara preżentaw numru ta' kodba l-istudenti bħala forma ta' ringrazzjament għall-impenn tagħhom favur l-ambjent f'pajjiżna.